Ressjoni tiegħi fuq il-qari tal-lum nixtieq inrod ħajr minn qalbi lilkom il-koll eżis saċerdoti. Aħna qegħdin hawn biex nirringrazzjaw lil Alla veru, però naħseb li jixraq illum li nirringrazzjaw ħafna lil xulxejn. Nirringrazzjakom jien l-ewwel qabel kollox. Għax kieku mintom x'intom, kieku l-ħidma tagħna kollha kemm ma tistax issejr. Għalhekk grazzi mill-qalb lilkom tal-ħidma tagħkom, tad-tbatija tagħkom, tas-sakrifiċċji tagħkom, tal-inkwiet tagħkom li ġorru minħabba l-ħidma pastorali. U grazzi lil familjari tagħkom li jieħdu ħsiebkom. Grazzi lil dawk li jikkurawkom kemm fiżikament kif ukoll spiritwalment. Beħsibni naqra dak li ippreparajt biex il-messaġġ jasal kif għandu jasal. Eżis ħuti saċerdoti, eżis ħuti insara. Fil-qalba ta' ħames ix-xirka, il-jum fondanti tal-identità saċerdotali tagħna, il-Knisja tiġborna madwar l-artal biex nikkontemplaw il-misteru ta' Kristu saċerdot u biex inġeddu b'umiltà u b'verità il-wedijiet saċerdotali tagħna. Il-bewsa lill-artal li jien flimkien ma' xi saċerdoti oħra għamilna fil-bidu tal-qudiesa. Il-bewsa li l-koll nagħmlu qabel ma niċċelebraw is-sakrifiċċju. U li intom għamiltu spiritwalment dalgħodu. Mej xajr it-tqejjed tar-ras tagħna f'ħoġor Ġesu. Bħad-dixxieplu li Ġesu kien iħobb fl-aħħar ikla. Il-ġewf li minnu tnissilna u li minnu għadna nieħdu l-ħajja. Ejjew nerġgħu lura lejn dan il-ġewf mhux biss biex infakru dak li seħħ fina bl-ordinazzjoni tagħna fil-passat, imma biex nirrealizzaw u niċċelebraw dak li seħħ fina matul ħajjitna kollha, anke fil-preżent. Hija dejn ir-relazzjoni ombelikali li bi grazzja tikkomunikalna id-doni tal-ministeru u tas-sejħa tagħna. U dan indipendentement minn kif nistgħu nħossuna aħna jew kif ngħixu aħna is-saċerdozju tagħna. Aħna konna hemm fil-pjan etern tal-missier mal-inkarnazzjoni tal-Iben. Huwa mument tassew sabiħ, imma wkoll wieħed li jitlob minna ħafna għax ipoġġina quddiem il-verità tas-sejħa u tal-ħajja tagħna. Il-qari li smajna jdawwal dan il-mument b'mod qawwi ħafna. Il-profeta Eżajija tagħna kliem li nafuh il-koll. L-ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi, għax il-mulej ikkonsagrani bid-dilka. Dan il-kliem ma jitkellimx biss dwar Kristu, il-midluk, jitkellem ukoll dwarna. Jitkellem dwar l-identità l-aktar profonda tagħna. Ma' Ġesu u fih dan il-kliem qalu minn qabel il-missier għalina, għal kull wieħed minna. Aħna rġieli konsagrati, midlukejn, mibgħutejn. Aħna mibgħutin biex inwasslu l-bxara tajba lil fqajrejn, biex indewwu l-qalb miksura, biex inħabbru l-ħelsien lill-imjasrejn, biex nħabbru l-ftuħ tal-ħabs lil dawk li jinsabu fih, biex inniedu s-sena tal-grazzja tal-mulej, biex infarġu lill-imniktejn, biex inferħu lil dawk li jibku. Juża 7 verbi, 7 azzjonijiet il-profeta Eżajija. U madankollu, jekk aħna rridu nkunu sinċieri, illum dan jista' jkun diffiċli biex inħossuh jew biex ngħixuh bisħieħ. Għax flimkien ma' sbuħija tas-sejħa aħna nistgħu nġorru fina sentimenti ta' solitudni, sentimenti ta' ejja, nuqqas ta' fiduċja fina nfusna u forsi fl-oħrajn, inġorru fina biża'
djufija umana, djufija morali, djufija spiritwali. Xi drabi inħossu il-pejs tad-distanza, in-nuqqas ta' ftehim, jew anki r-rifjut min-naħa ta' dawk li aħna msejħin biex naqdu. Kultant nistaqsu lilna nfusna, aħna għadna aċċettati, aħna għadna rilevanti, il-Ministeru tagħna għadu jiftijem, dan li qed nagħmlu jagħmel sens. Il-kelma talla ma tinjorax dawn is-sentimenti tagħna, anzi tagħti każ tagħhom ilkoll. U wara li naċċettaw l-uġieħ li ħafna drabi nħossu fina u r-rabja li forsi dan l-uġieħ jista' joħloq fina, ejjew noqogħdu verament fi skiet biex nisimgħu lil Ġesu ikellimna u jkellimna permezz ta' dak li aħna ngħaddu minnu. Fl-Evanġelju Ġesu jidħol fis-sinagoga ta' Nażaret. Jaqra propju din is-silta ta' Iżajija u jgħid din il-kitba seħħet illum. Imma minnu fih jiġi rrifjutat. Dawk li kienu jafuh, dawk li fosthom trabba, dawk li kien mibgħuta lihom ma jilqgħux, anzi jaslu sal-punt li jridu jeqirduh. Hija xena tassew b'saħħitha. Ġesu il-midluk, il-mibgħuta Alla, dak li jġib l-aħbar it-tajba lil foqra ma jiġix aċċettat. U minn hawn ħuti joħroġ dawl kbejra lina. Ir-rifjut, it-taħbit, in-nuqqas ta' ftehim, il-ġudizzi, l-akkużi, il-kritika huma mument ta' grazzja għalina. U dan minħabba żewġ raġunijiet. Meta l-kritika tirrifletti l-verità, b'umiltà u b'sinċerità, irridu nħalluha tgħinna nagħmlu eżami awtentiku tal-kuxjenza. Tgħinna nieħdu b'aktar serjetà il-missjoni tagħna ta' qadi lin-nies, speċjalment lill-foqra, lill-batuti, lill-imjasra ta' żmienna. Tgħinna nipperfezzjonaw inwettqu aħjar il-missjoni tagħna. Meta mhix vera il-kritika bħal fil-każ ta' Ġesu, irridu noqogħdu attenti biex ma nħalluhiex twaqqafna, ma nħalluhiex tiblokkana. Il-kritika mhix dejjem sinjal li żbaljajna f'xi ħaġa jew li żbaljajna kollox. Ġesu ma jaqafx ikun saċerdot għax jiġi kritikat jew għax jiġi rrifjutat. Ma jaqafx iħobb għax ma jiġix mill-qoħ, ma jirtirax id-doni tiegħu nnifsu meta ma jiġix aċċettat. F'dan is-sens, kull tip ta' diżapprovazzjoni li tiġi mingħand l-oħrajn lejn il-Ministeru tagħna hija grazzja u din hemm bżonn li nifhmuha. Hija don. Il-ġudizzju tal-oħrajn isejħilna biex narfu li l-oħrajn jimportaw minn Ġesu u mill-Vanġelu tiegħu, anki meta jgħidu li ma jemnux, anki meta jgħidu li huma kontra l-Knisja. Il-ġudizzi tal-oħrajn juruna li fil-qalb ta' min jagħmilhom hemm xewqa għat-tajjeb, hemm xewqa s-sabiħ, hemm xewqa l-veru. Fil-bnedmin kollha, imma b'mod speċjali f'dawk li jikkritikaw bl-aktar mod aħrax. Jekk hemmx nirranġaw u x'nagħmlu aħjar, il-kummenti tal-oħrajn jenuna nikkonvertu biex insiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu il-midluk waħdieni u biex ngħixu skont il-ħsieb li Alla kellu għalina sa mill-bidu. Jekk il-ġudizzi tal-oħrajn huma mingħajr bażi, għandhom iservuna biex nikbru fl-imħabba b'xejn, fl-imħabba gratuita. Imħabba lejn dawk li jippersegwitawna, jew lejn dawk li jgħidu kull deni fuqna minħabba fih. Inkunu boloħ jekk il-grazzja tal-kritika tal-oħrajn narmuha billi sempliċement ma nagħtux kasa, nirribellaw jew war nirrispondu brabja jew mibeda.
il-kritika, il-ġudizzi tal-oħrajn b'mod misterjuż huma il-post privileġjat tar-rabta tagħna ma' Kristu. U propju hawn tidher il-qalba tas-saċerdozju, imħabba li tibqa', don li ma jiġix irtirat, fedeltà li tmur lilien mill-approvazzjoni tal-oħrajn. Il-ktieb tal-Apokalissi ifakkarna bi kliem qawwi. Kristu ħabna u ħallna minn dnubitna bis-saħħa ta' demmu. Ma jgħidx ħabna meta ħabbejnieh jew meta aċċettajnieh, imma jgħid ħabna u ħallna minn dnubitna. Iħobbna dejjem. Din hija l-identità l-aktar profonda tagħna, li nkunu sehem minn din l-imħabba dejjema. Eżis saċerdoti, illum se nġeddu l-wedit tagħna mhux għax aħna perfetti, mhux għax dejjem imħeġġa, mhux għax dejjem inħossuna kapaċi. Se nġedduhom fil-verità tagħna, fil-fraġilità vera tagħna, fil-feriti li nġorru u anki fid-diżappunti tagħna. Meta ftit ieħor ngħidu mill-ġdejt l-iva tagħna, żgur li mhux se tkun liva perfetta, idealista, ta' min għandu kollox f'postu jew taħt kontroll. Se tkun iva illi hija sempliċement l-eku ta' iva oħra, aktar kbira, l-iva ta' Alla, l-iva tal-Missier, iva li ntqalet fuqna u għalina, iva li ntqalet qabilna, iva li għadha tissemma u li tibqa' tissemma warajna, l-iva tal-fedeltà u tal-imħabba tiegħu lejna, l-iva tagħna ir-risposta għal din l-iva, iva li ta' min jafda. Id-berik taż-żjowt tal-katekumeni u tal-morda, u b'mod speċjali il-konsagrazzjoni taż-żejt tal-griżma huma simbolu, sinjal tal-preżenza u tal-fedeltà ta' din l-iva, tal-Ispirtu ta' Alla, huma memorjal ta' din l-iva ta' Alla fuq is-saċerdozzju tagħna. Iva li kienet qabilna, iva li tagħtina, iva li tibqa' warajna u li permezz tal-istess dilka tagħna tidlek lil dawk li magħhom naħdmu. Ta' min forsi illum vuċi aktar umli minn snin oħra, imma aktar vera ngħidulu iva mulej, inti taf kollox, inti taf li nħobbuk. U f'din l-iva hemm ukoll fejqan. Għax il-mulej ma jitlobniex inkunu apprezzati minn kulħadd, imma li nkunu awtentiċi. Il-mulej ma jitlobniex inkunu perfetti, imma li nkunu sinċiri. Il-mulej ma jitlobniex li nagħmlu suċċessi, imma li naqdu. Il-mulej ma jitlobniex li dejjem niġu mifhuma, imma li nippruvaw nifhmu. Fi żmienna aktar milli fl-imoddi, aħna msejħin nerġgħu niskopru l-essenza tal-Ministeru tagħna. Mhux mibni fuq il-pożizzjoni soċjali, mhux mibni fuq ir-rikonoxximent, mhux fuq l-approvazzjoni, fuq is-suċċessi tal-inizjattivi soċjali, kulturali jew reliġjużi li nagħmlu fil-parroċċi tagħna, imma mibni fuq ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Mibni fuq l-imħabba li nirċivu minn għandu u li mbagħad ngħaddu lill-oħrajn. Aħna mibgħutejn biex inwasslu l-bxara tajba lil fqajrejn, biex indewwu l-qalb miksura, biex inħabbru l-ħelsien lill-imjasrejn, inħabbru l-ħelsien lill-ħabsejn, biex inniedu s-sena tal-grazzja tal-mulej, biex infarġu lill-imniktejn u biex inferħu lil dawk li jibku. Ħuti, nerġgħu lura hemm, nerġgħu lura l-bidu, nerġgħu lura l dak il-mument fondanti meta ħassejna li l-mulej jridna miegħu. Quddiem il-poplu ta' Alla, ejjew inġeddu l-wedit tagħna bħala rġiel li nafu li aħna maħbubejn anki meta nħossuna fraġli, bħala rġiel li nażlu li nħobbu anki meta ma nħossunix mill-quwa. Jalla din l-Ewkaristija iġġeddet fina l-ferħ tas-saċerdozzju tagħna, ta' din ir-rabta speċjali ma' Kristu saċerdot,
mhux ferħ artifiċjali, imma dak profond li jiġi mill-arfien li minkejja kollox Kristu mwaħħad magħna u aħna mwaħdin miegħu. U Marija, Omm is-Saċerdoti, takkumpanjana f'din liva fraġli tagħna. Amen.